L-iskeda l-ġdida ta' Net Television u ta' Radio 101 li se tibda dal-waqt se jkun fiha taħlit ta' programmi ġodda flimkien ma' dawk stabiliti u se tinkludi programmi ta' kwalità għall-familja kollha. Maruxka Piżani Buġejja, Chief Commercial Officer ta' Media.Link Communication, ħabbret dan waqt it-tnedija ta' rebranding u tal-iskeda l-ġdida tal-programmi fuq Net Television u fuq Radio 101. It-tnedija saret f'Level 22 f'Portomaso u għalija attendew producers, prezentaturi u anke wħud minn dawk li jirreklamaw il-prodotti tagħhom fuq il-mezz ta' komunikazzjoni ta' Media.Link Communications. Preżenti wkoll il-kap tal-eżekuttiv tal-kumpanija Dr. Chris Said, kif ukoll l-Operation Officer Carl Guder. Chris Said qal li wara d-diffikultajiet ta' sena ilu, Media.Link Communications issa qed titpoġġa fuq sisin sodi u issa saret sostenibbli. Dan grazzi għal ħidma u sagrifit tal-ħaddiema kollha. Huwa qal li l-gazzetti llum qed ħallu qlieħ, ir-reklamar żdied u Radio 101 u Net Television sidu l-udjenzi u saru sostenibbli. Huwa qal li f'din is-sena finanzjarja ir-reklamar fuq Net TV żdied bi 30% fuq is-sena ta' qabel. Sa dan it-tant ħadna l-kumment ta' ħut mill-preżentaturi u l-producers ġodda fuq Net Television. David Cherry bil-programm Sajjarli. Il-programm ħajkun fuq l-ikel, fuq ir-ristoranti li għaw Malta, u mur nitaqgħu mal-chef aħna u basically naraw l-affarijiet li jsiru wara l-kwinti qabel ma jiġi servut lejn il-klijent fuq il-platt. Mariella Piżani Pencini li wara 27 sena fuq TVM se tingħaqad ma' Net TV bil-programm Meander. Wara 27 sena fuq TVM issa ħsibt li niġi hawnhekk fuq Net TV bil-programm Meander Arti u Kultura. Meander Arti u Kultura se jkun jiġbor fih kif kien anke Meander fl-20 sena li għaddew kull qasam tal-arti, kull artist, mużiċisti, atturi, kittiba, l-arkeoloġija, l-istorja, insomma, da kollu li għandu xaqsam mal-kultura. Manuel Xwire bil-programm What's for Dinner. Erġajt l-ura programm ġdid ta' tissir nofsija il-ħadd flaxija fis-7:15 What's for Dinner. Il-title tal-programm jitkellem waħdu. Fabian Sherry De Carlo, koproduzzjoni ma' Daniel Borg Karabot u Net TV se jieħdu sehem fi drama vitmi kull nhar ta' ħadd. Din hija l-aħħar kitba tal-Lino Grek. Kulħadd jaf minnu Lino Grek li kideb baħar wieħed ingroppi simpatiċi u ħafna drama oħra. U rnexxina nekkwistaw l-aħħar skript tiegħu. Marika Mizzi bil-programm Klinika. Ser nirritorna bil-programm tas-saħħa Klinika li kien popolari ħafna fuq Net Television daqs 8 snin ilu. U għaxitata biex, ovvjament, fl-iskeda l-ġdida ta' Net Television b'ħafna programmi ġodda interessanti, Klinika jkun fost il-programmi ta' interess u se jkun ukoll kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa bejn 6:30 u 7.